Fl-aħħar ta' dan ix-xahar se tiġi fit-tmiema l-iskema ta' boll imnaqqas fuq xiri ta' proprjetà f'Għawdex. Min tarif żvelat mill kulħadd fl-aħħar ħarġa tagħha jirriżulta li din il-miżura soċjali waslet biex l-att medju ta' konvenji irdoppja fil-Gżira waqt li ġie eliminat kull distak relattiv l-attività bejn il-Gżejjer. Fl-istess ħin issa l-inċentivi offruti huma wkoll ikkonċentrati fuq ir-rinnovar ta' residenzi diġà eżistenti jew jinsabu abbandonati f'żoni ta' konservazzjoni urbana. U dan bħala parti mill-politika ta' Għawdex, gżira ta' villaġġi, kif imħabbra mill-Prim Ministru Robert Abela fl-aħħar xhur. Il-miżura li kienet ħabbret bħala parti mill-budget għall-2017 għenet lil diversi persuni jixtru residenzi f'Għawdex billi ħallsu rata ta' boll ferm inqas u minn 5% dovut lill-Gvern din tniżlet għal 2%. Waqt li fl-2002 Għawdex kellu prodott gross domestiku ras għal ras li kien 57% tal-medja tal-Unjoni Ewropea, sa 10 snin wara dan kien waqal 50%. Kawża ta' tmixxija ħażina tal-Gvern ta' Gonzi PN. Dan l-istaġnar ekonomiku relattiv ta' Għawdex affettwa bil-kbir is-suq tal-proprjetà immobbli fejn il-proporzjon ta' konvenji li kienu jsiru f'Għawdex kien naqas minn 11% tal-pajjiż kollu fl-2005 u l-2006 għal 7% fl-2009, livell baxx li baqa' jippersisti sal-2016. It-ħabira ta' tnaqqis fit-taxxa tal-boll waslet għal irkupru qawwi fis-suq tal-proprjetà f'Għawdex, tant li sa mill-ewwel sena tal-iskema ir-rata ta' konvenji f'Għawdex kienet telet għal 9% tat-totali, żdiedet għal 12% fl-2018 u 16% fl-2019. Wara l-2016 id-distak fil-beħ tal-proprjetà f'Għawdex imqabbel ma dak f'Malta ġie eliminat u kien hemm anki xhur fejn din l-attività kienet aqwa b'mod relattiv. Li kieku s-suq Għawġ baqa' mwaħħal fix-xejra ta' attività li kien hemm fl-2016 huwa maħsub li n-numru ta' konvenji kien ikun inqas minn nofs dak li fil-fatt sar wara l-miżura. Issa bir-rata tal-boll f'Għawdex lura l-waħda simili għal dik f'Malta, dan ma jfissirx li se jerġa' jmajna s-suq tal-proprjetà f'Għawdex. Fil-verità iżda jirriżulta wkoll illum l-inċentivi huma ferm aktar ġenerużi mill-2016, grazzi għat-tisħieb miżuri oħra b'saħħithom li baqgħu jiġu sostnuti mill-Gvern. Fost l-oħrajn għal first-time buyers issem lotja ta' €1,000 fis-sena għal 10 snin, filwaqt li għal dawk li jixtru f'żoni ta' konservazzjoni urbana fil-Gżira u Ċija hemm saħansitra qotja ta' €40,000. Dan minn barra l-eżenzjoni sħiħa tat-taxxa tal-boll fuq dawn it-tip ta' proprjetajiet. Fil-fatt, fl-istrateġija tal-Gvern, l-iżvilupp f'Għawdex jifoka fuq rinnovar ta' proprjetà eżistenti jew vakanti.